Simon Busuttil m'għandu ebda fiduċja fl-istudenti. Dan qalu l-Partit Laburista b'reazzjoni għal kritika ta' Simon Busuttil lejn il-miżura li permezz tagħha l-istudenti se jieħdu fi flus kontanti l-ammonti li kienu jieħdu fuq l-smart card. Dwar dan Busuttil għalhekk. Il-miżura per se taqbel. Din hija l-mod populist ta' kif il-gvern jimxi. Fuq il-miżura per se però taqbel. Il-Partit Laburista qal li Simon Busuttil huwa l-unika persuna li qed jattakka din il-miżura li ser tkompli tgħin lill-istudenti Maltin u Għawċin matul l-istudji tagħhom. Dan għaliex anki l-Kunsill Studenti Universitarji qabel ma' din il-miżura. Wieħed għandu jiftakar ukoll kif il-Kap Nazzjonalista kien beżżel lill-istudenti li Gvern Laburista kien se jneħħi l-istipendji jekk ikun elett. Iżda Gvern Laburista mhux biss ma naqqax l-istipendju iżda żiedu u se jibqa' jżidu kull sena. Simon Busuttil kien ukoll kontra li l-istudenti jirċievu stipendju waqt li jkunu qed jirrepetu s-sena. Minkejja li din hija miżura li tagħti kuraġġ lil dawk li jeħlu sabiex ikomplu jistudjaw u jgħaddu mill-eżamijiet. Il-Partit Laburista temm jgħid li għal Kap tal-Oppożizzjoni l-istudenti u ż-żgħażagħ huma biss backdrop waqt xi attività tal-massa għax mill-bqija m'għandu l-ebda fiduċja fihom.